Dokument uffiċjali mniedi mill-Gvern wara kif mill-2013 sal-2023 il-persun ġejjin minn pajjiżi terzi u li għandhom l-età biex jaħdmu żdiedu b'750%. Dan ifisser illi minn ftit aktar minn 11,000 persuna żdiedu għal aktar minn 100,000 fejn dan l-ammont ma jinkludix tfal u anzjani. Wara 11-il sena ta' ekonomija bbażata fuq il-kwantità u mhux il-kwalità xprunata mill-istess gvern, wara nuqqas ta' viżjoni għal kollox u nuqqas ta' investiment xieraq kemm fis-saħħa kif ukoll fis-sistema tad-dawl u l-ilma, wara li pajjiżna spiċċa f'gat għal kollox bil-vetturi u konġestjoni sieħa ta' traffiku, il-Gvern issa nieda proċess ta' konsultazzjoni. Fi kliem sempliċi, wara li l-Gvern faqa' pajjiż u staġnah fiżikament u mentalment, issa ħareġ bi 32 rakkomandazzjoni biex jirrimedja l-iżbalji li jagħmel fil-qasam tal-ħaddiema barranin. Fost ir-rakkomandazzjonijiet hemm li dawk is-sidien ta' kumpaniji li jkollhom rata għolja ta' tkeċċijiet ta' impjegati msemmija mhux se jitħallu iħaddmu ħaddiema TCNs magħhom, il-ħlas ta' permessi ġodda jiżdiedu u r-renewals jorsu. Qed jiġi propost ukoll li l-ħaddiema li ġejjin minn barra l-Unjoni Ewropea u li huma ġodda irid bil-fors ikollhom kont fil-bank sabiex il-paga tidħollilhom dritt hemm bil-għan li jinqata' l-abbuż. Dawk li ilhom jaħdmu Malta u jitħallsu bi flus kontanti jistgħu jibqgħu jitħallsu hekk. Dan fil-waqt li tiġi propost ukoll illi dawn il-ħaddiema jieħdu kors ta' integrazzjoni f'pajjiżhom stess qabel jitlu f'Malta permezz ta' online courses.